Aktar riżenji fil-Partit Laburista kif issa sar magħruf li anke d-deputat Etienne Grek ċeda s-siġġu tiegħu fil-Kamra tad-Deputati. Għalkemm għadu mhux magħruf x'wassal għal riżenja ta' Grek, il-Partit Laburista qal fi stqarrija li dan il-passar għal raġunijiet personali. Minħabba li Etienne Grek telab elezzjoni każwali, il-Partit Laburista se jkun qed jiskatta proċess ieħor ta' co-option biex jimtela dan is-siġġu battal. Sorsi li tkellmu ma' Net News qalu li dan il-pass jista' jagħmilha faċli biex dan il-post jimtela minn Alison Zerafa Civelli, oħt il-mara ta' Roberta Bela. Dan wara li l-Prim Ministru ilu jesprimi x-xewqa ma' dawk qrib tiegħu li oħt Lidja Bela issib posta fil-Parlament ħalli ma ssibix diffiċli tkun eletta fl-elezzjoni ġenerali li ġejja. Iżda Zerafa Civelli ma setax issib posta fil-Parlament ma' riżenja ta' Joseph Muscat, kif dak is-siġġu mistenni jimtela mill-MP Laburista Mirjam Dalli. U fatt magħruf li Dalli ma tarax għajn majn mad deputat Prim Ministru Chris Fern u l-għażla tagħha aktar x'imossa tal-Prim Ministru biex inaqqas is-saħħa politika tad-deputat mexxej. Bl-istess mod, bir-riżenja ta' Etienne Grek, issa Bela sab ix-xoqqa f'moxta biex idaħħal lil Alison Zerafa Civelli u bekk ikompli jsaħħaħ il-pożizzjoni politika tiegħu fil-grupp parlamentari. Sa dan it-tant, is-sit elettroniku ta' Times of Malta ikkwotat għajdut li anke l-eks Ministru Laburista Lawdex Justin Caruana qed ħejji triqta għal barra mill-Parlament. Iżda jekk dan l-għajdut ikun minnu trid issir elezzjoni każwali fuq 13-il distrett minħabba li kienet ġiet eletta fl-elezzjoni tal-2017.